Bada jinsemma l-każ li fetaħ fil-Qorti Ewropea l-eks Kummissarju Ewropew John Dalli. Spikat ix-xhieda tal-istess Dalli u l-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso li reġgħu iltaqgħu wiċċ imwiċċ. Quddiem qorti ta' 5 imħalfin Dalli qal li flaqa li kellu ma' Barroso f'Ottubru tal-2012 huwa kien imġiegħel li rreżenja. Huwa qal li rid jara r-rapport tal-Olaf iżda Barroso irrifjuta u tenna li talab għal 24 siegħa biex ifittex parir legali. Barroso qallu li kellu biss nofsija. Żied jgħidlu wkoll li jew irreżenja inkella jkeċċieħu stess. Dalli saħaq li Barroso ltaqa' miegħu b'deċiżjoni definita li jitneħħa u bl-uniku mistoqsija tkun kif se jitneħħa. L-imħallef Nicholas James Forwood qal li l-ittra tar-reżenja kienet tgħid li r-riżenja kienet volontarja u staqsa jekk kienx hemm xi nuqqas ta' ftehim. Dalli qal li huwa ma ffirmax għax ir-riżenja tiegħu ma kienitx waħda volontarja u ma kienx hemm lok ta' nuqqas ta' ftehim. Fix-xhieda tiegħu Barroso qal li Dalli rreżenja fuq xewqa tiegħu stess u kien lest li jkeċċieħu stess kieku m'għamilx hekk. Barroso qal li fil-konklużjonijiet tar-rapport tal-Olaf hemm miktub li l-laqat li Dalli kellu mal-lobbyist tat-tabak kienu kollha konklużi minn Silvio Zamit. Barroso qal li meta kien ikkonfrontat b'dawn il-konklużjonijiet Dalli qal li kien imprudenti li kellu dawn il-laqat hekk kif saru mili l-bogħod mill-Kummissjoni u mingħajr il-preżenza ta' uffiċjali. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea żied jgħid li din il-pożizzjoni kienet inaċċettabbli u talab li Dalli jirriżenja volontarjament u qal li min-naħa tiegħu aċċetta. Żied jgħid li ma taħx 24 siegħa ċans minħabba li kieku kien iżvelat xi ħaġa dan kien ikun inaċċettabbli.